F'dak iż-żmien Ġesu qalilhom: ma' min mela se nxebbħuhom in-nies ta' dan iż-żmien? Lil min jixbħu? Jixbħu lil qabda tfal bil-qiegħda fil-pjazza, jgħidu lil xulxin u jgħidu: daqqejnilkom il-flawt u ma sfintux. Għannejnilkom għanja ta' niket u ma ħabbattux fuq sidirkom. Għax tassew, ġie Ġwann il-Battista, la jiekol ħobs u lanqas jixrob inbit, u intom tgħidu li għandu fih xitan. Ġiebin il-bniedem jiekol u jixrob u tgħidu: araw xi bniedem wikkiel u sakranazz, ħabib tal-pubblikani u l-midinbin. Imma l-ulied ta' Alla kollha taw raġun lill-għerf tiegħu. Il-kelma tal-mulej, tifħir lilek Kristu. X'għandhom x'jaqsmu il-logħob ta' tfal mas-saltna ta' Alla? It-tfal fil-parabbola ta' Ġesu joħorġu id-diżappuntati għax ma jistgħu jinkludu lil ħadd biex jingħaqad mal-mużika melodjuża tagħhom. Huma jgergru li jekk idoqqu l-mużika fit-tiġijiet ħadd ma jisfen jew ikanta, u jekk idoqqu fil-funerali l-istess ħaġa. Dan l-abbandun min-naħa tan-nies jirrifletti l-eku tal-kliem ta' Kohelet f'kapitlu 3 vers 4. Hemm żmien li tibki u żmien li tidħak, żmien li tali u żmien li tisfen. Kliem Ġesu rigward is-saltna ta' Alla huwa bxara ta' aħbar tajba u ta' ferħ kbir għal dawk li tassew iridu jisimgħu. Imma marbuta magħha hemm twissija għal dawk li jirrifjutaw. Għaliex il-messaġġ ta' Ġwann il-Battista u ta' Ġesu ġew opponuti u waqgħu fuq widnejn torox? Kien minħabba lejra u lama spiritwali li l-kittiba u l-Fariżej abbinaw il-ħajja ta' ċaħda tal-Battista max-xitan u t-tip ta' ikel li kien jikol Ġesu u ma' min kien jagħmilha bħala prestiġu. Huma irnexxielhom jiddistruġġu l-pjan ta' Alla għal ħajjithom għax kellhom qalbhom magħluqa għal messaġġ ta' Ġwann il-Battista u issa ta' Ġesu. X'jista' jagħmilna spiritwalment fid-dlam u tqal biex nisimgħu il-vuċi ta' Alla? Bħal ġenerazzjoni ta' żmien Ġesu, żminijietna u immarkat b'indifferenza u b'xettiċiżmu, mod speċjali rigward l-affarijiet ta' Alla. L-indifferenza toqtol is-smieħ għall-kelma ta' Alla u għall-aħbar tajba tal-Evanġelju. Ibiss il-qalb ta' dawk li huma umli li ssib il-ferħ f'ħajja ta' grazzja u barka fil-mulej. U int, sibtu dan it-teżor f'ħajtek? Jekk għad le, duq u tara kemm hu tajjeb il-mulej u kemm ħdejh ma joqgħod l-ebda ġid ieħor. Mulej, iftaħli il-widnejn ta' qalbi biex jinnisma' l-aħbar it-tajba tas-saltna tiegħek. Għażiża Marija, Om tiegħi tas-sema, int li qalbek kienet dejjem miftuħa għal kelma ta' Alla u pronta biex tilqaħħa bil-ferħ. Itlob miegħi biex inkun libera li nħobb u nservi bil-ferħ skont it-talim ta' ibnek u biex magħkom nirbaħ fuq żmien ta' niket u magħkom ingawdi il-faraġġ u l-konsolazzjoni li intom biss tafu toffruli. Amen.